Il-kap nazzjonalista Adrian Delija kien skorret għall-aħħar meta sostna li madwar 11,000 persuna f'Malta jinsabu mingħajr impjieg minħabba l-effetti tal-pandemija COVID-19. Dan hekk kif statistika ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika sal-aħħar ta' April kien hawn ftit aktar minn 3,900 persuna tirreġistra għax-xogħol. Dan ifisser 3 darbit inqas mill-ammont ta' persuni bla impjieg skont il-kap tal-Oppożizzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista ċara li Adrian Delija uża ċifra li fiha kienet tinkludi nies li qegħdin fuq il-benefiċċju soċjali relatati mal-imxija. Id-deputat Laburista Ian Castaldi Paris sostna kif fost dawn hemm ġenituri li qed jieħdu l-benefiċċju għaliex fi żmien tal-pandemija ma ġewx offruti skemi biex jaħdmu mid-dar. Il-11,000 li qegħdin jieħdu benefiċċju huma nies bħal pereżempju nisa jew irġiel ta' familja li minħabba tfal rridu joqogħdu d-dar. U rridu joqogħdu d-dar għaliex l-employer tagħhom ma setax jipprovdilhom għal sistema ta' teleworking. U allura fi żminijiet tal-COVID daw bdew jibbenefikaw minn benefiċċju tal-gvern. Bekk il-Partit Laburista sostna li b'dawn it-tip ta' dikjarazzjonijiet l-Oppożizzjoni qed tixħed dawl fuq in-nuqqas ta' kapaċità tagħha fejn tidħol l-analiżi ekonomika u soċjali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo sostna kif dan il-Gvern salva mal-100,000 impjieg permezz tal-pakketti li ħareġ. Għalli dan jikkontrasta bil-kbir ma' dawk li ħallew warahom amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Waqt il ħadd ieħor f'ċirkostanzi normali mingħajr ma kellu l-pandemija illi taffettwah fid-deċiżjoni li qed jieħu ma kienx kapaċi jrażżan il-qatt, anzi il-qatt kompla jolli rasu. Dan il-gvern fl-ar ċirkostanzi li qed jiffaċċja l-pajjiż u f'ċirkostanzi li qed tiffaċċja d-dinja kollha kemm hi qiegħed jaħdem sabiex jagħmel l-almu tiegħu biex ma jbatux il-familji Maltin Wawċin. Intant iż-żewġ deputati Laburisti fakru kif nhar it-2 ta' Ġunju il-Gvern se jkun qed iħabbar budget multimiljonarju fejn se titħabbar iżjed għajnuna sabiex l-ekonomija ta' pajjiżna tibqa' tirpilja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.